Hello. Hello. Min inti? Minix nisma? Mini? Hello. Mini? Ata. Iva kamil darba ngħidlek, la qabel ma tirrispondi t-telefon tara min ikun hemm. Unħalli ħiċem belek tkun xi emerġenza. Lora, għalhekk għandek l-ID caller biex tara min ikun. So jinsa narhom dawk il-numri daqstikka. Għalhekk għandek il-nuċċali. Sa kemm insibu jilħaq jaqta. Imma, x'se nagħmel? Imma li qed tinkwita. Għamela ma ninkwitax. Unnuċċali nkun naf fejn hu jien, sa kemm insibu dak kollox. Lora, mhux minħabba n-nuċċali qed ninkwita jien. Jibda jkolli miegħi lil dakem, lil Luis, dak l-antipatku. Ma xfetti l-lu Mario. Se jitlaq minn fuq ix-xogħol. Konna morru tant tajjeb flimkien. Ma nistax nifhem għalfejn qed tagħmel dal-plejtu kollu. Għaliex li malli madu kemm qalli, illi minada fuq il-għan tax-xogħol se jibda jkolli lil Luis u dal Luis jien ma niżlux. Ma kif dejjem xi biċċan kwieti. Iva għalfejn qed iġib id-dinja fit-tarf x'waħda din. U żgur iġib id-dinja fit-tarf. Għadek ma tafx inti kemm huwa antipatku da, dak qas minuta mhux se noqgħod miegħu ħseb wara ġurnata sħiħa. Imma kif taqbad u taqta' l-kundanna hekk, forsi l-affarijiet jinbidlu. Għandek ċans, jinbidel Luis. Imma inti tista' tinbidel? Kif inedi? Inbidel int. X'nagħmel? Tiftakar għal-bidu li żewwiġna kemm ma konniex naqblu jien u ommok qatt ma rajna għajn bajn. U jien dejjem kien ikolli dwej u dejjem bil-bdiedem. Niftakar ngħid kemm kont toħod li rasi żgur. Imma sakemm inbdilt jien. Għax meta jien rajt li l-ommok ma stajtx nibdilha, l-unika soluzzjoni kienet li ninbidel jien. Batejt biex inbdilt, imma mbagħad inbdilt u bdejt inħares lehom b'mod differenti u l-affarijiet bdew imorru għall-aħjar. Imma tista' tgħidli x'għandu x'jaqsam. Dak li qed tgħidli int, ma dak li qed ngħidlek jien. Għax biex inti tmur tajjeb ma' Luis trid tibda l-mod ta' kif tħares lejh inti. Żgur. Kelma qed tgħid. U naf li mhux faċli, imma biex il-ħajja tiegħek tmur aħjar, jeħtieġ li tinbidel int. Trid kuraġġ kbir biex tinbidel, u meta tinbidel tara kif l-affarijiet ikunu għall-aħjar. U anke Luis ma tibqax taraħ daqshekk antipatku. Tal klub, ara nuċċali. Min jitwiled tont ma jmux kwadru. Misa qed tibdilli l-argument. Le, stenna l-ora xejn proverbju ieħor illi għaj iż-żmien jinbidel u aħna ninbidlu miegħu. Mill-Evanġelu ta' San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni kif kien għadu dlam u Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmun Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom: Qalaw il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qeduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Dbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warah xmun Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex, imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħalu wkoll, ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Alla ħares ma ninbidlux, għaliex kieku il-ħajja tistaġna u ssir monotona. Imma kemm kulħadd jammetti li rrid ninbidlu. Meta niġi biex nagħmel bidla jien personali, ikun ferm diffiċli għax kulħadd jippreferi l-status quo. Illi nibqgħu kif aħna u nirraġunaw ngħidu u dan għalfejn u mhux għaddejjin. Immejjew nifhmu illi jekk ma ninbidilx jien, kif nista' nibdel is-sitwazzjoni ta' madwari, speċjalment meta l-affarijiet ma jkunux sejrin tajjeb.
imma biex jirnexxili nimbidel, mhux kuraġġ biss irrid ukoll motivazzjoni, irrid ikolli għal xiex. U l-motivazzjoni trid tiġi minn x'imkien. Il-fidi tagħna falla u l-kelma tiegħu tista' tkun motivazzjoni għalija biex nimbidel jien għal ġid tiegħi u għal ġid tal-oħrajn, speċjalment dawk li jgħixu miegħi, dawk li hemm madwari. Ara fil-Vanġel, kemm saru bidliet fi żmien qasir. Inbidlu l-apostli, l-ewwel nett bidlu x-xogħol tagħhom. Minn sajjieda ħafna minnhom hekk kienu, saru kif qallhom Ġesu, sajjieda tal-bnedmin. Għaddew minn mumenti ta' biża' għal mumenti ta' kuraġġ, illi kulħadd baqa' skantat bihom wara li Kristu qam mill-mewt. Għaliex? Għaliex kellhom din il-motivazzjoni. Kienu jemmnu fil-mu lejn Ġesu illi hu għandu l-qawwa illi jibdel id-dinja bit-tagħlim tiegħu għall-aħjar. U dan għamlu hu għax ukoll fih saret bidla. Għadda mill-mewt għall-ħajja, mit-tbatija tal-passjoni għall-qawmien mill-imwiet. Jekk inħares lejn Ġesu li jrid bidla fija u b'dak li wetta hu bil-mewt u l-qawmien tiegħu ġab bidla sieħa fija għax anke lili għaddini mill-mewt tal-ħajja, mill-mewt tad-dnub għall-ħajja tal-grazzja. Jiena ikolli motivazzjoni biżżejjed u nintela bil-kuraġġ meħtieġ biex ninbidel. Li rrid nemmen fih. You're everlasting, you never change.